Il-Ministeru għal Għawdex ħabbar proġett ta' 50,000 euro li se jagħti lura l-ħajja lil żewġ siti storiċi fir-Rabat Għawdex. Wieħed minn dawn is-siti huwa kumpless kbir ta' shelters taħt iċ-Ċittadella. Kumpless ta' 32 kamra li jinsab taħt il-bastjun ta' San Martin qrib id-daħla ewlenija taċ-Ċittadella. Dan ix-shelter inbena fl-1941 u fih tul aktar minn 150 metru. Waqt it-tieni gwerra dinjija dan kien iservi ta' kenn għal numru ta' familji li kienu jfittxu refuġju mill-bombi. It-tieni proġett huwa tar-Restawr tal-loġġja tal-Palju li nbniet aktar minn 300 sena ilu. Din tinsab fil-parti ta' fuq ta' Triq ir-Repubblika fir-Rabat. Din il-loġġja kienet il-post minn fejn ir-rebbieħ tat-tiġrijiet taż-żwiemel kien jirċievi l-premju tal-Palju jew id-Damask. Ix-xogħol fuq dawn il-proġetti se jkun ikkoordinat minn Wirt Għawdex li faħħar l-impenn tal-Gvern fis-settur. Waqt din it-tnedija l-Ministru Ġustin Karwana qalet li dawn mhux se jkunu inizjattivi iżolati, però se jiffurmaw parti minn kullana ta' proġetti ambizzjużi għal patrimonju għawċi.